Fil-preżenza tal-Prim Imħallef Market Kuti, il-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard, il-Maġistrat Natasha Galja Xiberras u l-Avukati Henri Mizzi u Mark Simjana inħatru mħalfin mill-President ta' Malta George Vella. Dan sar waqt ċerimonja li saret l-4 filgħaxija fil-Palazz tal-President fil-Belt Valletta. L-għażla saret wara espressjonijiet ta' interess għal dawn it-tliet karigi minn 17 l-applikant differenti quddiem il-Kumitat għal ħatriet ġudizzjarji. Kumitat Kostituzzjonali li jiskrutinizza applikazzjonijiet għal dawn il-karigi importanti sabiex fl-aħħar jagħmlu rakkomandazzjonijiet finali lill-President ta' Malta. Hekk kif ħadu l-ġurament tagħhom li mħalfin il-ġodda indirizzaw lil dawk preżenti b'messaġġ qasir kull wieħed. L-imħallef Mizzi sostna li quddiem l-impenn u rrieda mill-awtoritajiet li s-settur ġudizzjarju jittejjeb huwa ħass ukoll il-bżonn li jagħti l-kontribut tiegħu. Il-verità li kont naħseb illi is-settur tal-ġustizzja qatt ma ngħata il-riżorsi illi għandu bżonn u allura ma kienx il-lok għalija illi nagħti il-kontribut tiegħi. Però iktar ma motorajt, iktar ma irrealizzajt illi jekk hemm ir-rieda illi l-affarijiet jinbidlu, jien ukoll irrid nagħti il-kontribut tiegħi. Min-naħa tagħha l-imħallef Galja Xiberras rimarkat li quddiem din il-kariga ġdida mill-aktar importanti se twettaq ir-responsabbiltajiet tagħha biex issir ġustizzja ma' kulħadd. Inwiet illi bħalma mill-dejjem sal-lum inkompli nwettaq id-doveri tiegħi b'serjetà, bibżulija, b'kuraġġ u b'responsabilità kbira sabiex dejjem bilan illi ssir ġustizzja skont il-liġi, b'kuxjenza safja, b'kuxjenza sħiħa u b'mod effiċjenti għalkemm mhux maġġel. Sa dan it-tant fl-indirizz tiegħu l-imħallef Simjana wkoll impenja ruħu li jaqdi d-doveri tiegħu bħala imħallef b'diliġenza bħalma dejjem għamel tul il-karriera tiegħu ta' avukat. Xtaqt nimpenja ruħi hawnhekk qudiemkom illum illi ħanaqdi d-doveri tiegħi ta' mħallef bid-diliġenza li dejjem idejt id-doveri tiegħi ta' avukat u bil-ħila kollha tiegħi u l-impoġġi dawk id-doveri l-ewwel qabel kollox. Din iż-żieda fil-korp tal-ġudikaturi parti minn proċess intis li jkompli jżid l-effiċjenza fil-qrati filwaqt li dan isir b'konformità mal-impenn fil-manifest elettorali Malta flimkien li llum huwa l-pjan ta' ħidma tal-Gvern u b'diskussjoni mal-Prim Imħallef. Din iż-żieda ser tkompli ssaħħaħ il-korp tal-ġudikatura li diġà huwa l-akbar wieħed fl-istorja tal-qrati tagħna. Dan ser iwassal ukoll għal żieda fl-ammont ta' ġudikanti meta paragunat mal-popolazzjoni kif ikkalkulat fl-evalwazzjonijiet internazzjonali tas-sistemi ġudizzjarji.